Mit-Tlieta u 31 ta' Marzu nhar festa nazzjonali mhux se jkun permess li n-nies ikunu barra fi grupp ta' aktar minn 3 persuni. Min jinqabad jikser din il-liġi u jkun fi grupp ta' aktar minn 3 persuni se jiġi mmultat mit-ewro kull persuna li jkun hemm fil-grupp. Ħabbar dan il-Ministru għall-intern u s-sigurtà nazzjonali Byron Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet wara l-laqgħa tal-Kabinett li fiha ġew diskussi aktar miżuri sabiex jonqos it-tixrid tal-Coronavirus. Dan wara li matul il-ġurnata tal-Ħadd, il-pulizija kellhom jum impenjattiv iferxu lin-nies li ma bdewx il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u ħarġu fi gruppi. Għaldaqstant se jiġi ppubblikat avviż legali li jipprojbixxi li f'postijiet pubbliċi bħal ħdejn il-baħar u fil-kampanja ma jistgħux ikun hemm gruppi ta' aktar minn 3 persuni. Iżda persuni li joqogħdu fl-istess residenza jistgħu jkunu fi grupp ta' aktar minn 3. Bil-pulizija se tkompli żżid il-preżenza barra fosthom biżwiemel tal-kavallerija li se jkunu qegħdin jagħmlu spezzjonijiet f'żoni rurali u jifirxu n-nies. Il-numru awtorizzat għal gruppi ta' persuni ser ikun qiegħed jonqos għal 3 u jekk mbagħad ikun hemm anke 4 persuni jew aktar ser tkun qed tiġi introduċija multa ta' €100 kull persuna. U allura qed nitkellmu jekk ikun hemm 4 persuni ħajħallsu €400 bejniethom, jekk ikun hemm 10 persuni il-multa tkun ta' total ta' €1000 anka bejniethom għaliex kulħadd ser ikun anka jiġi mħarrek għal multa ta' €100 kull persuna. Din il-liġi mhux se tapplika l-nies li jkunu qegħdin jistennew fil-queue minkejja li dawn iridu jżommu d-distanza ta' mill-inqas 2 metri. F'każi fejn għandek bus stop jew inkella għandek bank hija xi ħaġa aċċettabbli li jkun hemm queue. Madankollu ser anke jkun hemm obbligu illi joħroġ mill-avviż legali illi f'dan il-queues wieħed iżomm id-distanza ta' 2 metri minn persuna l-oħra. Ġie deċiż li f'postijiet pubbliċi se jiġi limitat is-servizz tal-Wi-Fi biex jiġu limitati grupp ta' persuni f'postijiet pubbliċi. Il-Ministru Byron Camilleri qal li bħalissa mhux żmien li n-nies imorru piknik. Saħaq li l-kol għandna nsegwu d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex nipprevenu t-tixrid tal-Coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.